Austin Mallija beda d-dejġuri quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera fuq każ ta' droga. Filwaqt li l-akkużat ammetta parti mill-akkużi miġġuba kontrih u għadu qed jiġġieled akkużi serji li jistgħu waslu għal pina massima ta' għomor il-ħabs. Mallija tiġi akkużat b'3 kapi ta' akkuża bl-aktar gravi jkunu assoċjazzjoni għal traffikar ta' 53 kg kannabis u possess aggravat tal-istess droga. Il-prosekuzzjoni qed tallega li Mallija kien parti minn ċirku li importa droga f'Malta. L-investigazzjonijiet u s-sorveljanza tal-pulizija kienu waslu s-appartament fil-Ħamrun fejn Mallija derjien fit-trasport ta' kaxxi minn vetturi flimkien ma' persuni oħra. Waqt l-intervent il-pulizija sekwestraw madwar 53 kg kannabis u ammont ta' kokaina li skont l-esperti ma kienx għall-użu personali. L-Avukat Ġenerali qed jitlob il-pena massima ta' għomor il-ħabs. Il-każ qed jitmexxa mill-Avukati Godwin Cini, Kevin Valletta u Dani Cavella fisem l-Avukat Ġenerali, filwaqt li l-Avukat Joe Giglio qed jidher bħala difensur ta' Mallija.